Erxa madwar Malta u Għawdex. Nfakkarkom eżis aħwa, make sure li din online fuq Facebook u fuq YouTube. Il-lejla għandi messaġġ li fih ħafna laħam. Għalhekk nfakkarkom, number one, dejjem ġibu l-Bibja magħkom. Ġibu qalb għaċċana magħkom. Issimgħu qalbkom miftuħa għal-kelma. Alleluja. U għajaw fl-imkien nitolbu. Speċjalment it-talba simili dak li talab Pawlu l-Apostlu għal-Knisja. Kulħadd minn qalbek għejt warajja. Missi Qadis. Kellimni l-lum mill-kelma għaddisa tijak. Għatini revelazzjoni. Ġessu, mulej tijaj u għalla tijaj. Permess tal-Ispirtu tijak, iftaħ li għajnija. Għal-realtajiet tas-saltna tijak, tal-weird glorious li jinti xtrajt li b'demmek. U għamel mulej Qadis li l-kalma tijak tinfid li qalbi. U kull organu f'ħajti inkluż fiziku, mentali u fir-ruħ. Grazzi mulej tar-realtajiet tas-saltna tijak li jinti poġġejt fija fi Kristu għal glorja tijak missir. Amen. Qabdu l-Bibja għaliex għanna ħafna skritturi x'naraw fl-imkien il-lejla. Ħallu l-Ispirtu Talla ikellimkom. Ħammorru fl-ewwel Korintin kapitlu 15. Bħalissa jiena qed nagħllem kors wieħed mill-iktar korsijiet importanti għal kull Kristjan. U wieħed mid-dispjaċiri tiegħi hija li mhux il-Knisja kollha tagħmlu dan il-kors. U nħeġġiġkom eżis aħwa anke dawk li tgħidu li forsi ma bdejtux, ħantikom permess li min irid tkomplih minn fejn idin biex intom takkumulaw informazzjoni b'revelazzjoni. Mhux jekk ħatibdew il-kors minn issa mhux ħajoddilkom għat-test u għall-eżami u għall-kors. Imma jekk tibda minn issa aħjar tieħu minn issa l-qudiem ma tieħu ġej. Għaliex nemmen li dan il-kors partikolari li jismu Theology of Righteousness, Blood Covenant, speċjalment daw it-tnejn hemm oħrajn jqarbu ħafna lihom, huma top notch u nemmen bonesta kbira li diffiċli inti tkun il-Kristjan komplut li Alla jridek kun jekk ma jkollokx l-arfin ta' dan il-kors. Bis-serjetà, bl-akbar serjetà. U nista' ngħidlek li f'31 sena Kristjaneżmu, f'21 sena xogħol pastorali u fit-28 sena xogħol ministerjali evangelistiku, nara li sallum il-ġurnata ħafna Kristjani għandhom nuqqas kbir ta' revelazzjoni ta' din ir-realtà. Inkluż f'pulpti. Inkluż ministri. Inkluż assessin, isfijiet, pastors, apostli, profeti, sejħilhom it-trid. Ma jfissirx li ma jħobbux il-Alla, ma jfissirx li mhux salvati, għaliex isimgħu nissewx ħanajt. Dan it-talim li jiena ma sax nagħmlu kollu lejla f'sija huwa l-ikbar revelazzjoni li Kristu tal il-Knisja. U hija waħda mill-iktar revelazzjoni li l-Knisja timmissja sal-lum. Tinduna kif ċertu nies jippritkaw. Għax kieku għandhom ir-revelazzjoni ta' din ir-realtà tas-saltna, bl-Ingliż hija ħafna isbaħ righteousness, kieku ma jġixxux kif jaġixxu, ma jitkellmux kif jitkellmu, ma jirrelatawx ma' xulxin kif jirrelataw ma' xulxin, għaliex għalkemm ħafna, well-meaning ħafna drabi. Jafu li huma salvati u maħbuba minn Alla u huma għandhom wirt is-selesta li hum fis-sema, kellimna naqal erba' li għadew fuq għadi, li l-wirt mhux biex fis-sema, li l-wirt huwa fik fi Kristu.
Meta jina kont għadni kattol kurman dejjem qed inħares lejja kont dejjem jalmuni fuq il-wirt li hemm lesta lija fis-sema. Il-wirt minn hawn beda. Il-moment li inti twilit minn ġdid. Però ħanejt xi ħaġa simgħu sewwa. Grazzi Ġesu tal-poplu tiegħek sew preżenti u dawk li qed isegwu jaqblu dan il-verità r-realtà b'revelazzjoni mulej. U għajn li l-Ispirtu Qaddis biex ukoll jien inwasslu b'revelazzjoni wkoll. Tinnota min għandu l-arfin sħiħ, mhux għad ngħidlek ma tistax itgħallem iktar, imma għarfin matur format f'din l-erja, jitkellem differenti. Jaġixxi differenti. Kundanna, mistħija, biża tispiċċa totali. Il-konfidenza li tinstema fih jew fiha hija dik l-istess identika ma' Alla. Għandna bosta ministri u jista' jkun ġenwinament jħobbu lil Kristu u salvati daqsi daqshekk minn rigward ta' salvazzjoni. Però f'kattoliċiżmu, f'Malta Kattolika bambin niżel u bambin tiela, żgur m'għandhom l-ebda revelazzjoni fuq daw. Żgur. Tieni, għandek mexxejja bosta. Jista' jkunu pastors, kull rispettu mħabbalhom jiena ma nsemmix ismijiet, qed nitkellem mod ġenerali, li meta tismagħhom jitkellmu b'ċertu kundanna, b'ċertu twerwir u biża'. Mhux qed ngħidlek li aħna m'għandniex ikollna l-biża' tal-Alla. Mhix l-istess ħaġa, mhux qed ngħidlek. Sewwa, imma li kważi twerrek u tibda tispiċċa tiddubita kienx Kristjan iktar. Sewwa, jew inkella inti sewwa in-nies taqtalhom qalbhom bil-pritki tiegħek u twerwirhom. Taf x'inhi l-problema? They have no revelation of righteousness. None. Forsi għandhom revelazzjoni xi ftit, għax il-biċċa kbira tal-Kristjani tqgħid magħhom jekk mhux kollha, koll għall-Kristjani ngħid, speċjalment dawk li jaraw il-beħ, kollha jafu li huma salvati bil-grazzja. Semmek ħafna jafuh. Ma xi tfisser verament ma jafux. Xi tfisser verament? Ma jfissirx li għana salvat bil-grazzja, jfisser li jiena ngħix b'nub. Però min jgħix, min għandu r-revelazzjoni tar-righteousness bl-Ingliż bil-Malti ġustifikazzjoni. Ma min għandu r-revelazzjoni ta' ġustifikazzjoni, għal-kemm kelma sabiħa nippreferija bl-Ingliż, righteousness. Sewwa? Ma jgħix daw il-limiti li bosta jgħixu fihom. Kristjani. Amen? Ma nafx hekk qed tifhmu u tgħidu amen għax tħobbuni. Bad ħabbru x'raskom, infatti nixtieq ngħidilkom hemm bosta kotba li tistgħu tistudjaw fuq dawn l-affarijiet, tistgħu tibdew mill-ktieb tiegħi stess. Jismu Born from Above, Invaded by Heaven. Twelit mismewit invadut bil-ġenna. Tistgħu tibdew minn dak il-ktieb. Imma hemm ħafna laħam ħafna iktar ukoll f'kotba għax dak huwa għal ħafna drabi għal kemm fih ħafna laħam imma speċjalment għandu min għadu jibda fil-mixja. Fl-ewwel Korintin kapitlu 15. Meta ikun hemm talim mhux xandir, talim. Anke intom di applikaw għal ħajjitkom. Meta ikun hemm talim, inti trid tgħin tagħti t-tifsira eżatta ta' xi tfisser dik il-kelma li inti tallem fuqha. Għax inkella l-poplu ma jaqbdekx. Jiena dil kelma righteous smajta 1,000,000,000 darba qabel ma bdejt nifhimha. Apparti dawk li intom qed tagħmlu l-kors. Kemm hawn minnkom tafu xi tfisser b'revelazzjoni l-kelma righteous holiday. Li minnhom x'qed tagħmlu l-kors. Żommu aħjar tikdbu, ħantikom permess tikbu fuq il-mobile tagħkom fuq il-notes. Imma toqgħodux tidħlu fuq il-social media. Il-kelma righteous tfisser ġustifikazzjoni.
Issa, bl-Ingliż hemm kelma għal ġustifikazzjoni tfisser justification. Imma l-kelma righteous hemm ukoll kelma li bil Malti sewwa. Fis-sewwa. Imma ma tantx iddug, ma tantx tagħmel sens. Għax jiena nista' nħassek ngħidlek qiegħed sewwent. Si qiegħed sew kif Alla jridek. U qabli għal-Malti jgħidu għadi, però kieku jgħidu b'revelazzjoni lil min jgħidek jgħidha lili, taf li jekku vera jien qiegħed fis-sewwa kif Alla jridni. Imma titaqbada b'revelazzjoni mhux għax qed titħaqli u tiffansjani. Għax kif tista' ma ċċempilx. Isma'. Qiegħed sew, in-nies il-Maltin ġarment jużewha biex imaqdru l xi ħadd. Dak qiegħed sew, eżatt kif Alla jridu. Għadak laqqas taf li qed tiddikjara il-kelma eżatta fuqi għax jien qiegħed sew u propju biblikament kif Alla jridni qiegħed. U laqqas taf li jien stess qed iġib lilek innifsek kontabli quddiem Alla mingħajr li qed tajjarni u hekk li qed tagħmilni qed tinkoraġġini. Qed tgħidli dak li jienu qiegħed sewwa f'Alla. Qiegħed fis-sewwa t'Alla, qiegħed sew verament u verament kif Alla ried, mhux kif irrid jien. Bil-Malti diffiċli nispjega aktar biex noħroġ il-laħam tagħha. Dak li qed nipprova nagħmel bħalissa bħala taħt id-dilka ta' teacher. Dak li qed nipprova nagħmel hija nipprova noħroġ is-sugu għax bil-Ingliż qishom ċertu fort joqogħdu aħjar. Imma dak li qed nipprova nagħmel li bil-Malti nfehmek xi tfisser li inti tkun fis-sew. L-espressjoni int qiegħed sew hija biblika għax lilek vera kif Alla ridek poġġik fis-sewwa t'Alla. Imma jiena li hija kont tgħidili qabel daqshekk qasfim dak kelma xi tgħid biha. Mhux ħanaqbdek. Mela ħanużaw ħanqabdu kelma nippastardjawha bil-Malti, all right? Inti righteous. Isma' llum il-ġurnata hawn kelma għall-mobile kif jikbuha? M-A-B-U-A-L. Mela inti righteous. R-A-J-T R-A-J-T right righteous. Usu. Sawa l-awtoritajiet tal-Malti tal-Kalapin qed ngħidilkom żidna kelma llum River of Love. Righteous. Issa l-kelma righteous ġew l-iskritturi li ħantikom il-lejla bil-Malti tidu tmorru tfittxuhom bl-Ingliż. Il-kelma righteous ġejja mill-kelma right. Fis-sew. Right. Ġifieri inti eżatt, right standing li inti qiegħed f'pożizzjoni ġusta u Alla poġġik hemm. Mhux int. ħanerġa' nuża l-Malti, kif ipoġġuha bil-Malti. Int qiegħed sew. You're right. Kif Alla jridni. You're right again. Għax Alla poġġieni kif ritu permezz biss tas-saħħa tiegħu għamlu dan, mhux bis-saħħa tiegħi. Bl-ebda mhux bis-saħħa tal-opri jew kemm jiena tajjeb, jew kemm nipprova nżomm il-liġi. U għamilni Alla, kif jien Alla għamilni. Fil-pożizzjoni li jiena qiegħed, Alla poġġieni fiha. Allura vera, imma jiena u inti nissejħu righteous. Ħammorru fl-ewwel Korintin 15. Naqrawha bil-Malti, omodu sew. Fl-iskrittura, l-ewwel Korintin 15, Pawlu jgħid lil-Korintin, il-Knisja ta' Korintu, bl-Ingliż, issa naqraħilkom wara, minn vers 34.
سوري مش 34 34 أرى وش يدعي ودان المساج عنده يقسم مع ريفايفل infatti سميته ريفايفل نمبر 10 سوا ريفايفل وانتي ستنبخ يو أعرف مستحيل ما عنديش اسمها مستحيل خليني لك شيء كيف منية أعرف riconosci specialmente الكلمة riconosci أنت بالمالتي يعني بالطليان عندك ما ندويش بالمالتي conosci بتفسر conoscere اللي تكون تعرف من بعد عندك تعرف الكم احنا نزاو بالمالتي سو تعرف وتريكونوشي بالاستس موت pero في اللود ما يفسرش الاستس حاجه لينا نعرف تفسر لي انت تكون تعرف يجري عندك accumulazioni ta informazioni li انت تري conosci هي totalmente differenti الكم نزاو قيسنا بالمالتي الاستس بالجريك هناك قعدنا نستوديو كلمة واحدة قعدنا نستوديو كلمة واحدة سيسا ده كله سيسا فوق بس كلمة واحدة بالجريك عندك الكلمة جينوسكو و لا ديك وراي ديك تو نو ملا عندك نوزس ما نضمش اسمها لمني هيرا رايت يو كنوسيس يكون كان نسبليها فيرا KNOSIS كنوسيس to know però بعد عندك epiknosis لي تريكونوشي is to recognize there's a difference to recognize and to gnize gnosis and epignosis to know differenza għaliex gnosis fisser knowledge akkumulat. Imma epignosis li tfisser recognize jew li taraf jew tirrikonoxxi tfisser li inti tiġà taf xi ħaġa imma titterġa' tfakkar lilek innifsek ta' dak li taf. Qed tifhmu d-differenza? Qed inqatta l-kliem illejla għalhekk it's teaching illejla. سوا تخبيش راسك الكلمة تلا يمدلوك بالقوة الإسبرتو سانتو تستا تفيق فينين تستا تنهلس فينين تستا السالفة فينين بالمستا الكلمة دي سدلة ملا الأول كورنتين هنقراها بالمالتي بس نقراها الأول كورنتين 15 فيرس 34 عندنا هنا تيتك بالمالتي ارجعوا għal sensikom kif għandu jkun. Erġgħu għal sensikom kif għandu jkun. U tidinbux, issa bl-Ingliż jagħmilha differenti. Bl-Ingliż tgħidlek għalhekk hija ħafna nisbaħ nippreferija bl-Ingliż awake to righteousness. Jiġifieri mir-raqda stanbaħ mir-raqda aħna nitkellmu fuq revival. Il-kelma revival tfessadni kemm il-darba li tagħti lura l-ħajja. Imma xi kultant il-kelma revival aħna nkoll nużaw il-kelma awakening. Awakening nużaw aktar biex tqajjem xi ħadd mir-raqda. U revival tqajjem xi ħadd mill-mewt. To revive. Imma tnejn jfissru l-istess kunċett. Stempħu, eżatt, mela bil-Malti għandek waħda mill-translations tat Trinitarian Bible Society jgħidu stempħu. Bl-Ingliż jgħidlek awake. Għaliex? Għaliex ħafna Kristjani din ir-realtà għalkemm tiġajja tagħhom, tiġà tinsab fihom, tiġajja parti mill-wir tagħhom fi Kristu u marreqdin fuq din il-verità, fuq din ir-realtà mhumiex qed jgħixu ir-revelazzjoni ta' din ir-realtà. U jekk ma tgħix din ir-revelazzjoni ta' din ir-realtà taf x'ħajġilek? Bħalma ġralhom il-Galatin, bħalma ġralhom ir-Romani, bħalma ġralhom Efesin, jerġgħu lura lejn liġi.
without realizing. Minar ma tirrealizza. Ħantikom eżempju iktar familjari. It-tfal tiegħi, Josiah Mikajas, dak kollu li huma jipposjedu ma ħadmux għalih. Ma mhux għax immeritawh jew għax kien jistħoq ilhom sar tagħhom. Sar tagħhom kollu il-mument li ġew ikkonċeputi. Żerrija ma bajda. Dak il-ħin, dak kollu li huwa tiegħi u ta' Marti, kollu sar tagħhom. By right of the birth. Bid-dritt tal-twelid. Fil-ġenerazzjoni ta' manxe. Kollu tagħhom. Illum wieħed għandu 15, l-ieħor 14. L-istess kollox li kien tagħhom il-moment li kienu għadhom bajda u żerrija fl-imkien. Illum ma żdidilhom xejn. Xejn. M'għandhom xejn ekstra. Kollox l-istess għandu. Jgħaddu 50 sena oħra, jgħaddu itjom l-omom il-mulej u jgħaddu 70 sena oħra. Dak li għaddi beda bħala wirt tagħhom fid-DNA tagħhom spirituali, mhux bi spirituali anke fiżika, 100 sena oħra xorta jibqa' l-istess tagħhom. Però jigawduh jiddependi iktar ma jimmeditaw fuq dak li huwa diġà tagħhom. Epignosis. They know it, but they have to constantly recognize it. Diġà jafuha, diġà hija tagħhom, imma faċli tinsija. U jistgħu bħalma bosta jagħmlu Kristjani b'intenzjoni tajba jippruvaw joġbu lili u lill-mami tagħhom u hekk għandhom jagħmlu joġbuni. Imma ma jafux li aħna nirringrazzja Alla li perfetti maħniex imma ġenituri tajba biżjed li nħobbuhom, ma nħobbuhomx għabbażi ta' kemm jaħslu l-platti, kemm jagħmlu s-sodda, kemm jgħinuni u ma jgħinunix, u jaqbillhom jgħinuni. Ningrazzja Alla jgħinu fl-affarijiet tad-dar. Però jistgħu jekk iridu jibnu li palazz ma jżidilhom xejn ma dak li diġà għandhom. Jistgħu jalla qatt ma jseħħ jien naf iġarfu d-dar għaw ġebel ma jitilfu xejn ma dak li diġà għandhom. Għaliex huwa kollu bwirt mhux b'ħidma. Din hija l-iktar rivelazzjoni isimgħuha li offendit il-Lut. Offendit ruxmada Kristjani li kienu konvertaw mill-Ġudaizmu u l-iktar ħaġa li persekwitat għalija Pawlu l-Apostolu. Righteousness. Did you know that? I don't think you know, but I'm telling you. Because it is too good to swallow. It's too good to swallow. Għal-bnidem hija diffiċilissima biex jirċivija. Jekk mhux b'revelazzjoni. This is għadni laqqas bdejt, aħwa. Mela, Pawlu nerġgħu naqraw. Għadna qed induru ma' kelma waħda. Erġgħu ansensikom kif għandu jkun u tidimbux. U bajb għalikom ngħidu li ġut minnkom
ma jafux balla. Sa nafsejdi, li dar kristjani jedi. Għalix Pawlu jispiċċa jgħid dal-kliem, isimgħu bl-Ingliż. Awake to righteousness, revival, awakening, and do not sin. For some do not have the knowledge of God. I speak this to your shame. Għalix? Għalix intom ġejtu mamula ġusti, ġustifikati. Issa xuħut minnkom ħajkolkom iżommu moħkom minn ftit ieħor għax il-revelazzjoni li għandikom ħatifqalkom moħkom fin-natural. Għaliex Pawlu qed jgħidilhom jekk inti ġust, jekk inti Alla għamlek iġġustifikat, kif m'intix tgħix dik ir-realtà imma dik qed tgħix bħal wieħed midneb. Meta int prinċep fis-saltna, meta int re fis-saltna, il-kreazzjoni kollha għamilta taħt saqajk u inti għadek taġixxi bħal midneb. Din għalikom hija tal-misħija li ngħidilkom dak li. Dak qed jgħidilhom Pawlu. Issa, żommu moħħkom. Ara ġejjat tfisser righteous. Di ħadd offendi ruxma ta' demonji. Hallelujah. Thank you, Jesus. Demons don't like river of love. Because demons don't like that sons and daughters of God become empowered. Demoni ma jħobbux river of love. Ara, ħanilkom ħaġa. Meta intom taraw ministeru tiġi attakkat, iktar għatu kazu dak il-ministeru. Għax tfisser that things are being stirred in the spirit and demons are uncomfortable. Pawla xjajt fit-2 Korintin 11? Minħabba l-abbondanza ta' revelazzjoni li ġiet mogħtija lili, ix-xitan ġi kontra tiegħi, ma kienx minn Alla dak by the way. Għax ir-revelazzjoni li rċivejt, Pawlu tgħid, li tollini b'tali mod li pratikament aħjar nibqa' umli għaliex xettilkom dal-weekend jiena. L-arfin bħalma jgħid l-Iskrittura waħdu għandu tendenza, l-ewwel Korintin 8, inefħek. Ma mhux għax l-arfin huwa ħażin. Mhux għax l-arfin huwa ħażin. Għax imbagħad fuq l-aħħar oħra il-poplu tiegħi ġaraf minn nuqqas ta' arfi. Mhux għax l-arfin innifsu ħażin. L-applikazzjoni jew il-nuqqas ta' applikazzjoni ta' dak l-arfin veru. Għax jekk inti tgħix isimgħu għadi. Jekk inti tgħix bir-revelazzjoni li inti righteous, suppost mhux tagħmlek buri, tagħmlek grat. Għax mhux bis-saqqa tiegħek. Hija wirt, ma għamilt xejn inti. Li mhux għax jistħoqlok għax inti bravu iktar, jew għax inti midluk iktar. Mhix bis-saqqa tiegħek, dan huwa wirt. Għalhekk jekk inti tgħix bir-revelazzjoni li inti mamur righteous, ġustifikat quddiem Alla bla dnub, bla teba, bla inferjorità, bla ma tħossok inqas minn Alla. Mhux qed ngħidlek jien Alla, imma bl-istess natura tiegħu. Dak kollu li Alla hu, aħna ġejna mamula bħala werrieta fi Kristu. U daw l-affarijiet jagħmlu ruxmata demonji nervużi li jmorru ħafna knejjes. Jekk intom ħansemmilkom nies li nemmen, mhux ngħidlek, jiena ma nemmen l-ebda pastor, evangelist, profeta, apostlu, teacher għandhom ir-revelazzjoni kollha tal-Bibja. Ħadd. Number one, il-Bibja tgħid, mhux kulħadd għandu revelazzjoni kollha ta' kollox. Imma jekk tridu taraw il xi ħadd li għandhom ir-revelazzjoni ta' di, kienet Hagin, pastor, x'ismu dak passa? John, mhux John Sike, tajjeb ukoll dak, imma x'ismu dak tal-kotba li nirċievu.
Chris Ayokilome. Morru simaw. Dan jiex b'revelazzjoni ta' righteousness li ftit li xejjin rajt pastors ministri operaw bħalu. Dan du revelazzjoni ta' righteousness tal-bliħ. Hemm oħrajn. Bħal per eżempju Andrew Womack. Mhux qed ngħidilkom, number one jiena ma nismax it-teachings kollha tagħhom. Sewwax, m'għandi xejn. Imma dak kollu li minn dak li smajt bħala preachers, daw huma l-iktar nies li għandhom revelazzjoni ta' righteousness tal-bliħ. Hemm oħrajn, imma daw qed ngħidilkom top of the top. Amen? Alleluja. Mela. Umu għal-righteousness. Stembaħ għal-righteousness. Stembaħ, pratikament għara dit fisser, stembaħ għal-minint. Xandek, xabilita għandek, xwirt kbir ċivejt, u li inti Alla għamlek fi Kristu. Issa, righteousness, għana ġan jidilkom xie tfisser. Righteousness tfisser li inti ġejt mamul qudiem Alla bla dnub. Il-knejjes kollha li ħin kollu lill-poplu tagħhom jikkisru ngħidulhom you are sinners, you are sinners, you are sinners. They are liars from the pulpit. Issa jekk hawn xi ħadd minnkom qatt ma tweled mill-ġdid, yes, you are a sinner. And sinners don't go to heaven. Only saints go to heaven. That's why Jesus sanctified you, sanctified you. Sinners don't go to heaven. Only saints go to heaven. Ħanerġa' ngħidha di, only saints go to heaven. How many are going to heaven? How many are going to heaven? All I Ix taħseb li jint. Kemm għandek ħin? Ħalli nibda ngħidlek. Ma naħseb xejn li jien. I have been awakened to know who I am in Him. Biex nkun naf min jien fih. Il-konfidenza tiegħi mhix f'Gordon, imma f'God dan. Ma nafx jekk xi taqbdod, ma nafx jekk xi taqbduhom daw il-frażijiet. God, it's done. Issa all you need to do is realizza, awaken, eġi f'sensik u stembaħ għal dak li Alla jgħidlek li jint. U għal dak li Alla jgħid li ħuku. Għal dak li jgħid li Alla uħtoki. Għaxin kalla tafx ħad tispiċċa tagħmel. Inti tgħix bil-liġi u tispiċċa tara lil ħuku lil oħtok mill-lenti tal-liġi. U Pawlu tafx jgħid fit-2 Korintin 5 vers 16, ħafna minnkom tafu 17. Jgħid li millum il-ġurnata aħna ma narfux il-xuxin iktar fil-ġisem. Mela jekk kien l-Mario, ningrazzja Alla għalih li l-ġimgħa l-oħra ma kellux għalfejn ma telaw u għamel apologija. Grazzi Ġesu għalih li għamilha. Hemm ħafna iktar bżonn jagħmluha. Ma importax, it's okay. Imma quddiem Alla x'naħseb jiena fuq u x'taħseb inti fuq, ma jfisser xejn, ma biddillu xejn. Għax Alla jarah righteous. Għaddis. Righteous tfisser bla tebba. Righteous tfisser bla dnub. U għandna knejjes u movimenti sħaħ. Il-ħin kollu inti midneb. Indem midnubitek u kull jum irridu jindmu. E allura qatt ma nindmu. Aħseb wara ħin kollu tindi. Għattifuħa? Jekk inti, isimawni, jekk inti ma trawimx, Holy Spirit help me, jekk inti ma trawimx l-Spiritu tijak f'min int fi Kristu, ħad ispiċċa ħin kollu tindem. U tajndek għalix ħin kollu tindem? Għax inti iktar aware għal-liġi mill-li xamel Kristu għalik. Inti teħx bil-liġi mux bil-grazzja.
Għaxin ħin kollu minna li għed tidneb u tidneb u tidneb u tidneb u tidneb. Taf li minn huwa righteous, they don't sin. Taf li minn huwa id-ġustifikat u damalla ma jgħix fid-dnub u mux id-dominat mid-dnub u ma jgħix b'kuxjenza. This is big. Ta' dnub, imma naturrun kristjani jgħixu b'kundanna ta' dnub. Jaqbdu dottrini mit-testament il-qadim. Jamlu ħallata bawlata u kif ġiġu ħobna jidilkom jena jamlu herbanutics. U jġibu rxmata knejjes u kristjani f'kundanna u bizza. Il-bniedem li jgħix bil-revelazzjoni tar-righteousness. L-unika mod li inti tista' tidneb hija li terġa' tmur lura għal-liġi, għal-mentalità tal-liġi. U meta inti tibda tħossok ikkundannat, issa jekk tiżbalja x'tgħidlek, indem tlob maħfra. U billi ritornat taf xejlek l-Iskrittura l-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 9 tgħidlek jekk inti tisqar dnubek, fidejl, mux jent fidejl. Jaħfillek. Jaħslek minn kull nub u jerġa' jirrestawrawlak għal-kom bħalma jgħidlek bl-Inglis. He will forgive you and cleanse you from all your sin and restore you to perfect righteousness. Mux minna ħatijow, minna ħatijak. Minna ħatijow, you're still righteous. Bħalma minna ħatijaj u li di jibqaw tijaj. Pero ħanejlek, bosta jgħidu, u anka l-Iskrittura tgħidu, jgħidu, ħafna Kristjani qabli mumma Kristjani xejn. All they are is just church goers. If you're just a church goer, you're still going your way to hell. Il-mistoqsija tiegħi hija, have you been genuinely born again? Inti ġejt ġenwinament imwieled mill-ġdid. Ġeżaja, inti t-tifel tiegħi. Żgur. Mikas, inti t-tifel tiegħi. Żgur. Jekk xi ħadd jgħidlek inti m'intix it-tifel tiegħi, kif tħossu? Mhux vera, toqgħod tinkwieta fuqha. Jekk xi ħadd il-Mikaja sew Ġeżaja, jiġi jgħidu, inti mhux vera t-tifel ta' missierek. Taf xejdem, da miskin imtektek. Jew di miskina ma tafx xini tgħid. Għaliex? Għax jaf min huwa mwieled huwa ċert mhux qed jipprova jsir it-tifel tiegħi, tinġa jaf b'konvinzjoni li huwa t-tifel tiegħi. Issa jekk inti xi ħadd qallek inti m'intix it-tifel talla, jekk mhux vera jaqbillek isir. Imma jekk inti taf li inti bint Alla jew ibn Alla fi Kristu, għalfejn qed toqgħod qatta xare. Mela tipprova tikkwalifika issa. Man, this is so powerful. Mela se tipprova tikkwalifika b'emilek u kemm inti ħelu kemm inti swid u kemm iżomm il-liġi. Lisimoni. Men, includes women, men, humanity, gave you nothing. And they can take nothing away from you. What God gave you, no man can take away from you. Dak li Alla tak, lebda bniedem ma jista' joħodulek. That's it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. ħanejdilkom prinċipju u please eżisu li jedi River of Love. Mexxejja River of Love, sewaw. Ovvjament bit-Taljan mhux ħifmuni mbagħad ngħidada. Insomma nista' ngħidha. Please, tamlux herbanutics.
għal dak ma jafux tfisser, hemm dak il-kors teoloġiku jismu hermeneutics li tfisser kif inti tistudja l-iskrittura. Jiena u inti, kull min wieled mill-ġdid, jien minix taħt qatra tal-liġi, laqqas dott minna. Toqgħodx tqabbel personaġġi jew dottrini mat-testament il-qadim. Mat-testament il-ġdid. Tidngħidlek għaliex. Għax apparti fi ktieb tal-Lut kapitlu 8 u 9 bl-aktar mod ċar l-iskrittura tajt li t-testament il-qadim bla xark mandamentu kollu u hawnhekk ħan manifestaw rixma ta' demonju oħrajn. Sewwa? Ma huwiex tiegħek. Dak kien patt temporanju, kulħadd jgħid temporanju. Ma grupp ta' nies biss. Issa qegħdin f'patt etern. Ma jispiċċa qatt. Is-siġilat bid-dem prezzjuż qaddis etern ta' Kristu il-ħaluf ta' Alla. Ma nafx hekk qed taqbduha. Ma nitlob għalikom li taqbduha. Isimgħuni aħwa. Morru fi ktieb ta' Iżajja 64. Fl-iskrittura fit-testament il-qadim, il-kelma righteous issiba wkoll. Kontu tafuha? Il-kelma ġustifikazzjoni issiba wkoll. Manda assolutament x'taqsam xejn mal-kunċett ta' righteousness f'patt ġdid. Xejn m'għandu x'jaqsam. Iġifieri, wieħed ġust jew iġġustifikat jew ġustifikata taħt il-patt il-qadim xorta kien għadu mhux salvat. Xorta ma setax jidħol il-ġenna, kontu tafuha din intom. Mela x'tiswi dak il-ġustifikazzjoni taħt il-liġi? Xejn! Biex inti tinnota, biex min joqgħod iqabbel mat-testament il-qadim, hemm prinċipji u nisimgħu tolbu minnhom. Sewwax hija l-kelma talla, imma bħalma ġieletilkom jiena. Il-testament, speċjalment il-patt il-qadim, mhux il-testament il-qadim. Ġifieri mhux il-kodba kollha hemm il-profeti li għadhom profetizzaw għal-futur. Imma rigward fejn tiġi liġi, il-patt, il-covenant, ma mhux għalih u għalik, mhux għal dan il-poplu, mhux għall-poplu Kristjan, mhux għall-poplu wieħed mis-smewwiet. Dak kien biss għall-poplu tal-liġi. U ħadd minnhom ma seta' jkun salvat, taf li ħadd minnhom ma salventom. Taf meta daħlu l-ġenna. Minn dawk li kienu qed jiġu riservati in the waiting room. Wara li Kristu l-xosta. That's it. Senti, you don't go to a waiting room. Today you go to the throne room. Iżajja 64. 64. Halleluja. 64. Għalhekk jiena u inti llum aħna ma ngħixux taħt il-kondanna. Isimgħuni, vers vers 5. Tniġġisna l-kol kemm aħna bħal ċarruta maħmuġa. Issa hawnhekk bil-Malti, once again, titlef il-laħam tagħha l-qawwa tagħha. Għax tgħidlek l-aħjar emejjel tagħna, l-aħjar emejjel tagħna kienu bħal ċarruta maħmuġa. Għal dak li għantot ma kontu tafu qatt ma studjajtu dan il-passaġġ. Għal ċarruta maħmuġa qed jirreferi b'kull rispett imma ħanejdilkom xi tfisser. Fit-testament il-qadim u anke fi żmien ta' Malta fil-antik qabel ma daħlu il-pads tan-nisa u t-tampons, oraj? Kienu kollhom iċ-xraret, u mbagħad jaħsluhom fil-misħun u jgħalluhom u hekk. Alla tgħidha. L-emejjel tajba tagħkom bħal dik iċ-ċarruta ta' mara meta jkollha l-period quddiem għajnejha. Bl-Ingliż nippreferija. Your righteous deeds. He didn't say your wicked deeds, ta? He didn't say your sinful deeds. He said your righteous deeds. Maħx biza.
Is-salvazzjoni kienet impossibbli mingħajr Ġesu. Mhux diffiċli dan, impossibbli. Qed jgħidilhom, your righteous deeds are like filth and drain. My righteous deeds are like drainage, mamma mia. My righteous deeds huma bħal ġarruta maħmuġa ta' mara meta jkollha l-perjed. Ekk alla tgħidhom fi Żajja 6:64. F'Galatin kapitlu 5 Pawlu jwissi. Dawk li qed jippruvaw jiġu ġustifikati b'emilhom waqgħu mill-grazzja. Issa mela nagħsu nagħmel li rid, pastor. Baħnanu balalu. Tafx isek qed tgħid inti, tafx isek qed tgħid. Isek qed tgħid Kristu li huwa wlid Alla u ibn Alla l-ħaj. Imwieled minn Alla, ġej minn Alla nnifsu u mar jitmijak mal-ħmiġ. Inti ħseb li min ikun imwieled minn Alla ikun ikollu xi tip ta' kilba jew xewqa li jmur jitqalleb fil-ħmiġ. Għalhekk jgħidhom Pawlu, this is to your shame that I have to tell you this. Intom ma tafux minn inti fi Kristu. Inti ma tafx x'identità rċevejt. Inti tafx natura għandek. Imma peress li mort knisja so and so, dawk qalu li bil-forsi tiddepu għax aħna dajfa. Tifhemu li aħna rridu ngħixu tiddu paċe għax aħna salvati bil-grazzja u Alla jaf li ma jistax nagħmel xejn. Kieku bin Pawlu l-Apostlu kien itihom xeba. Li ġibni zero compared. Intom maħluqa biex tagħmlu l-opri tal-Alla. Taf li l-bniedem ma jagħmilx l-opri tal-Alla intom. Intom kontu tafu li l-bniedem ma jagħmilx l-opri tal-Alla. Ġifieri, ħawatni. Għax Ġesu jgħid għall-uman, għall-bniedem, dan huwa impossibbli. Imma għall-Kristjan xejn huwa impossibbli. Mela hemm differenza. Wakey. Hemm huma żewġ naturi totalment differenti. Wieħed natura ta' dnub u raħbi natura tal-Alla. U sakemm ġej Kristu u ġiet il-dispensazzjoni ġdida fi Kristu, daw ir-revelazzjonijiet kienu totalment mistura u moħbija u ma setgħux jifhmuhom. X'tab xejn il-Bibja tgħidlek aħna rċivejna salvazzjoni kbira. Amen. Bħal mela anke l-emejjel tajba ġusti, righteous, huma bħal ġarruta maħmuġa. Morru fi ktieb ta' Filippin. Kapitlu 3. Filippin, Pawlu qed jitkellem bħala wieħed li kien professur tal-liġi. Li kieku bil-standards tal-lum. Mhux biss BA dan għandu, laqqas masters u laqqas doktorat. Dan huwa mhux PhD, dan PhD tal-PhDs. Ġiri Pawlu kien professur fuq il-professuri. U Pawlu jgħid, skont il-liġi kien perfett. Kien iżomm il-liġi kollha. Kien iġib id-deċma kollha mhux bħal ħafna Kristjani. Kien ma jitlif servizz wieħed mit-tempju. Kien iżomm il-liġi sa qatra, sa l-aħħar qatra. Kif intaqa' ma' Kristu. Jgħidulhom dik il-liġi kollha u l-ġustifikazzjoni tajba u tajjeb jkollu l-opri kollha tajba kollha tiegħi. U ma bħal munsel żibel. Għaliex qed ngħidilkom da kollu, sa naqrawha taf l-Ingliż. Biex intom ma tagħmlux hermeneutics u tħaltu r-righteousness għat-testament il-qadim ma' r-righteousness li għandna fi Kristu għax huma totalment żewġ dinjiet il-bot minn xi. Meta din ngħidha u nerġa' ngħidha kemm il-darba ngħidha. Di mhux xi ħaġa lil moħħ irid jifhem, ma di bada b'revelazzjoni hemm turrun ta' Skritturi. Jekk taqraw morru u meditaw Rumani kollu u l-Lut kollu. Mbagħad taqraw Galatin u meditaw kollu. Sewa, imma dan qed ngħidulkom għaliex meta jiena u inti fir-realm aħna fir-realm spiritwali aħwa. Aħna mhux nidru n-nies tajbin ta' fir-realm spiritwali. Jew xi nies aħna ma nidrux fil-realm spiritwali xi fjamma dawl fina ta'.
Kien hemm diska fi żmien. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna... Listen, you don't have a little light. You are the light. Imma ħafna nħossuhom komdi kantaw This little light of mine. Mux ovvja ħin nidneb, kif tista' ma nidnibx? Kif tista' ma taqax? U jgħidlek kif tista' ma tċempilx? Mux tab xejn il-mentor, l-apostlu tal-fidi, profeta tal-la, li Alla li fil-glorja tiegħu għal-grazza tiegħu u għal-ġid tiegħu għal-ġid knisja, meta li sejjaħ li għalli ridek taħt il-qaddej tiegħi kienet ħejjin, u l-jum għadni taħt dak il-mantar. And I'm not leaving any time. Ovvjament, għandi il-mantar tiegħi bigur, sewu. Ġifiri għandi, mux id-dilka tiegħu ħadda ġaħdijor, imma fil-sens, id-dilka tiegħu imma taħt dak il-ministeru. U nirringrazzja l-Alla. Mux tab xej kien jgħid il-Kristjani aħna nużaw il-kalma revival u hemm bżonn revival, imma revival veru għada. Il-Kristjani umu l-raqda. Minix blaqqas mod, mina kontra revival u hemm bżonn revival nobis. Ma jekk il-Knisja tgħix revived, imqajma id-dinja tibda tuħurru. Id-dinja tibda tgħix. Kanilkom ħaġa. Il-lejla forsi ħafna minnkom ħatmorru tordu. U sewa tagħmlu kolkom raqda ħelwa u sabiħ. Għada kif tqumu u tmorru xi restorant, morru fuq xi ħadd li huwa marit. Itsappab. Għandu xi ewġieħ. U bil-identità ta' min int fi Kristu dan ir-righteousness realtà ta' righteousness, itlob fuqhom. Mhux għax inti tajjeb u għax somt ħafna, u għax tlabt ħafna, kollu tajjeb li ssum u kollu tajjeb li titlob. Imma attent, you're falling into law again. Għalhekk Pawlu jgħid di mhux bil-konfidenza tiegħi, mhux bis-saħħa tiegħi. Ejn qarawha, għax qed ngħidu. Qed ngħidilkom da kollu biex norikom l-righteousness tat-testament il-qadim ma toqgħodx ħdej il-patata tar-righteousness tat-testament il-ġdid. Lord Jesus. Mela, vers. Mela, ħanibdaw minn vers. Minn wieħed minnhom. ħanibda naqra minn għax qed nipprova minn fejn ħanibda. Mela. Mela, vers 4 minn nofsu. Jekk hemm xi ħadd li għandu għax qiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem, jien għandi ħafna iktar minnu biex niftaħarku kelli niftaħar. Ta' 8 ijiem għamlu li ċirkonċiżjoni għal dawk li jkunu liġi fil-liġi tfisser. Anka l-omu l-missieru zammew il-liġi għax ma' 8 jum kellek tagħmel konċiljazzjoni. Il-ċirkonċiżjoni. Jiġifieri jaqtawlek biċċa laħam u mnalla li jiena u inti eżiż irġiel maħniex taħt il-liġi. Ringrazzja l-mulej bla waqfin. Alleluja. Ta' 8 ijiem għamlu li ċirkonċiżjoni, twelid fil-poplu ta' Izrael. Mit-tribu ta' Benjamin. Ludi mill-lut. Farizej fl-osservanza tal-liġi l-ektar stretti. Fiż-żelu li kelli ippersekwitajt il-Knisja. Kemm ipatti u lek ħelu l-mulej. Dak li issa persekwitajt irridek tbierek. Irridek imur poġġi taħtu. Sraj. Int minna li kitaf ħafna. U inti bravo u brava. U rpoġġi taħta, dak il-ministeru issa.
Oh yeah, God can do it. And He's doing it even right now because I'm speaking under the inspiration of the Holy Ghost. U jekk ma tumiljax ruħek, Alla għandu l-modi tiegħu kif iwasslek biex tumilja ruħek. Għal dak li ġustizzja l-liġi, ismaħħali, ġustizzja tal-liġi, ġifieri għal dak li huwa righteousness, ġifieri li tiġi miksuba bil-liġi, jien xiex, ħadd ma seta' jgħid xejn fija. ħadd ma seta' jgħid xejn fija. Ġifieri kont inżomma sal-iktar l-aħħar qatra. Imma dak kollu li għalija kien qlieħ jien għaddejtu issa bħala telf minħabba Kristu. Jien not kollox bħala telf ħdejn il-qerħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rid li nitlef kollox u not kollox bħala knis biex nirbaħ il-Knistu. U nkun ninsab fih. Ninsab fih. Jekk kan ninfitxek pastor, fejn sibek? Fih. Fejn toqgħod int? Fi Kristu. Min fejn ġejt? Min Alla. Da kif jitkellem? Bħal Kristu. Minti min taħseb li jien? M'għadniex naħseb, konvint. Kemm inti kburi? Le mhux kburija, dik mhux bis-saqa tiegħi. Bis-saqa tiegħu. Kull ma tnagħmel jien nkun pappa galta dak li hu diġà għamel għalija u qal. Jekk inti t-tifel tiegħi jgħid jiena t-tifel ta' Gordon Jumanji. Tgħid da min jaħseb li hu? Illek inta rajt naħseb, naf li jiena t-tifel ta' Gordon Jumanji. Għalhekk lil Ġesu tkellem bl-istess awtorità, bl-istess mentalità. Għaliex taħseb il-Ġesu qalulu min jaħseb li hu? Bliema awtorità jitkellem hekk. Gordon Jumanji, bliema awtorità jitkellem hekk. Dal-Papa jarfu. Inti l-Papa jarfek lilek. Innaf jekk jara t-television jarafni kif jarani kieku. Jekk isegwi ħabbejt, jekk naħseb jarafni jekk jarani. Xi kultant, in-nies, ċertu nies, imsiken, tħassarhom b'imħabba għax jitkellmu mill-injoranza tagħhom. Inti lilek lisqof jarfek. Naħseb jekk jarani fitri jarafni. Speċjalment peress li jiena l-iktar persuna li jarawni ġewwa Malta minn nejs għal ħadd. Għax għardet fil-ġimgħa u minn dak li għandhom l-IPTV ħin kollu. Mel, ma jarafniex, infatti ma sax imur f'pajjiż, f'post Malta li ma jibdawx ħarsu lejja u jgħidu jew fuq, jew kontra dija, jew whatever. U li taf xamlu li? God bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. And segwi l-programm, mhux veri. Ovvja. Ma da kif jitkellem? Bħal Kristu suppost. La kif jitkellem bħolek? Bħal lawċajn aħna. Nsalmu lill-lawċin. Il-mulej jibirek l-isqof u jibirek il-papa. Jimmandu xej kontra daqqom qed ngħidilkom hekk. Għaliex ċertu nies kif jitkellmu juru kemm għadhom fjakki u nieqsin mill-arfin tal-ħalib. Skont il-Lut, kapitlu 5, da mhux ħalib, to? Skont il-Lut kapitlu 5, ħafna Kristjani laqqas jistgħu jipproċessaw dan għax għadhom ma leħqux, għadhom mhux kapaċi jiklu biċċa steak. Għadhom wara snin jistgħu biss jomodu jiggarġidaw ħalib. Hekk jgħid fil-ktieb tal-Lut, kont tafu li jgħid kapitlu 5? They cannot handle the word of righteousness. Mamma mia ġbiza, xi ġmiel. Amen. Vers 9, u kunu nsab fih
Mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi, dik li tiġi permezz tal-liġi. Mela hemm ġustizzja tiġi permezz tal-liġi, imma ma tiswa xejn fi Kristu. Iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi, mhux fuq il-liġi. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u li naqsam miegħu id-batijiet tiegħu u nsir nixbaħ fil-mewt, nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmin mill-imwiet. Minix ngħid li jien ġa ksibtu jew li jien ġa perfett mill-lat naturali żgur li le. Imma nross il-qudiem biex naħtaf dak li bħalma Kristu ġa ħataf lili. L-aħwa, insomma. Qed tindunam x'qed jgħid Pawlu? Ġifieri, jien kon ġust. Fajna jien nies kienu dok raġel tajjeb, dok raġel perfett ma ssib xi tajt xejn fih. U ntaqa' ma' Kristu u rih kemm kien imħassar. Meta jiena kont għadni, kull rispett u mħabba imma mingħajr ma nawweġ il-verità. Meta jien kont għadni kattolku Ruman, jien kont naħseb li jien perfett. Kemm minnkom kontu taħsbu li intom raġel tajjeb u marra tajjeb. Tara, ma minix waħdi. Fis-sens perfett bħala Alla ma kont żgur ma kont naħseb hekk. Imma kont naħseb kemm jiena raġel tajjeb. Kemm jien raġel tajjeb. Id-dinja, ħanejlek, il-fatt li għandha lili d-dinja missa tirringrazzja l-Alla lija. Kemm jiena tajjeb. U ħanejdilkom, din hija l-verità tal-Alla li ħanajt. Kelli ħabib tiegħi Assis, l-Amerika, fuq għaxina kont noqgħod l-ewwel sena kont għamilt noqgħod San Francisco. U kien hemm il-kampus tal-Ġeżwiti, God bless them. U għed mill-Assisin kien ħabib tiegħi, kien hemm bossa minnhom ħabib tiegħi. U darba mixjin fuq il-kampus flimkien u għed niftaħru kemm aħna tajbin. Kemm aħna rġiel tajbin. Kemm aħna tajbin. Fl-istess ħin qed nitkellmu fuq in-nisa, ġifieri. Imma Alla jbierek u kemm aħna tajbin hu. Kemm jiena raġel tajjeb. Letteralment darba qalli fl-istess konversazzjoni mixin fuq il-kampus. Qalli jiena naħseb xi kultant, jiena naħseb perfett. U jiena mintu qed naħseb anke jiena jiena perfett. Istra ma jista' nsib xejn ħażin fija, x'għamel ħażin. X'għamel ħażin. La noqtol, la nisraq il-bank. Tifhem? Min daqsem jiena raġel tajjeb. Kif int qgħid ma' Kristu beda l-ħama kollha u l-ħażen u l-valen u beda ħireġ Jesus have mercy u ġej ħareġ dranaġġ spiritwali minn ġovija bħalma ħareġ minn ġovigu. Għalhekk impossibbli mhux diffiċli issalva minn Kristu. Għax biex tidħol fil-ġenna tkun perfett. U l-unika wieħed, u l-unika mod tista' ssir perfett biss mod wieħed li inti tiġi misjub fih. Biex meta Alla jħares lejk, mhux lilek jara l-ġustifikazzjoni, ir-righteousness ta' Ibnu Għażiż Ġesu Kristu. Halleluja. Ma ġbiża kemm hu sabiħ dak li. Għad baqali xi pejġi oħra u nofs, imma naħseb ħajjejt u ma tifilħux l-iktar. Oh, Jesus, halleluja. Ħan ispiċċa b'skrittura waħda. Morra fit-tieni Pietru. Kemm min ngħid? Ma xaqqasam kemm min ngħid. Imma ngħid ismawni. Għal dawk li intom mhux qed tagħmlu l-kors ejjew għamlu l-kors, il-kumplament tal-kors. It's okay. Kull nhar ta' tlieta mis-7 sa 8:30. Ejjamlu. Għaliex dan it-tagħlim għandu bżonn il-Knisja kollha. Il-Bibja tgħidlek il-profeti, il-patriarki,
tat-testament il-qadim jgħiru għalik. Mux inti għandek tejra li jom, taf. Il-venuti doqgħod qabbel ba' Sawlu, ma' David, ma' Elija, ma' Ġeremija, ma' Eżajja. Dawk m'għandhomx il-privileġġ li inti llum għandek fi Kristu. Illum bħala Kristjan, inti lili u jiena lilek irid narak perfett fi Kristu. Taf kontek l-Iskrittura? Għaliex taħseb l-Iskrittura? Oh Lord, għattilkom Skrittura waħda. Aħfru li għax ħajkolli nirreversja. Ara, fit-tieni Pietru 1:8 ħanidilkom xtejt fil-Young's Literal Translation. These things being to you and abounding, to make you either inert nor unfruitful in regarding to the acknowledgement of our Lord Jesus Christ. Pratikament, Pietru għed jitkellem fl-ewwel Pietru, fit-tieni Pietru kapitlu 1 minn vers 4 sa 9, qed jgħid ir-rikkezzi il-wediet li inti rċevejt u n-natura divina fi Kristu li rċevejt. U għammek vers 8 jgħidlhom, you need to acknowledge that. Ibdew għarfuh. Ħalli tgħixu. Bħal ma jgħid fl-ewwel Korinti kapitlu 5. Awake, minn dik ir-raqda, ibda għaraf minn int fi Kristu. Il-moment li dara vera minn int fi Kristu, ma tagħmlekx gburi, u laqqas tagħmlek arroganti, imma tagħmlek konfidenti daqs Kristu nnifsu. Kristu kon umli, imma kien jaf x'inhi l-awtorità tiegħu u mexa bl-awtorità. Tħallax awtorità u konfidenza ma' arroganza. Aħna suppost nkunu konfidenti mhux kemm jiena tajjeb, imma kemm Kristu għamilni tajjeb fajnejh permezz tad-dem tiegħu stess. Mhux bil-ħila tiegħi qalbi. Arafa di. Għafax li mhux ħanaffetu laqas nieħu għalija, ma toqgħod tgħid dak min naħseb li hu. Taħħa giber. Grow up. Alleluja. Int ibben Alla l-ħaj fi Kristu. Inbind, maħbub, ġustifikat, bla dnub, bla teba, b'awtorità kollha leġitmatija lil Ġesu edha fik. Word glorious. Issa jekk jiena vera naqbada b'revelazzjoni di, taħseb li jiena għandi bżonn il-pastor ċempili biex niġi l-Knisja? Meta jiena suppost ngħix bi gratitudni issa jistaxħa daqs id-dinja, għax tant għandi nkun grat. Grat. Id-nejx grat. Li kontinuament hija ħajti hija grazzi mulej. Grazzi Ġesu. Għalhekk Pawlu xejt. Pietru sani, l-ewwel Pietru kapitlu 2 versi sa 10. Edon maħna ġejna msejħa nkunu poplu għalih, poplu ta' tifħi. Għalhekk jiena inti Lut kapitlu 13 vers 15. Aħna kontinuament nagħtu tifħi lil Alla kontinu. Is-servizz tal-sinna ta' minn fomna. Grazzi mulej. Jiena u inti għandna ngħixu ħajja waħda. Ta' ringrazzjament, kontinu. Kontinu. Għax dak kollu li għandek bżonn, Alla diġà provdiwlek. Diġà qiegħed fik fi Kristu. Kolossin 3:2 fih jinsabu, le, Kolossin kapitlu 2 vers 3. Tifih Kristu li huwa fik, diġà jinsabu it-teżori u r-rikkozzi tal-arfin kollu li hemm fi Kristu fik. Efesin 1:3. Il-barkit kollu li Alla għandu għalik diġà jinsabu fi Kristu fik. U aħna dem, Lord, please can you do, please can you do, please can you this. ħadd ma juħali, passi, importanti titlob għalija? Le, mhux ħajtlob għalik. No, mhux ħajtlob għalik. Jekk taħseb li wara dal-messaġġ għandi bżonn nerġa' nitlob għalik, morġa' tisma' dal-messaġġ 10 darbiet oħra. Allura inti ma titlobx għan-nies, u mel ma nitlobx għan-nies, ma inti qed taqbada jew mhux qed taqbada.
ħanibqa' niddependi fuq bniedem biex nitlob lejn Alla mela t-talb tiegħek ma jażalx. Tidnejlek kif jasal twilet minn ġid u jibda jasal dak il-ħin. Simple thing. Il-moment li titwilet minn ġid jasal it-talb tiegħek. U m'għandekx hemm bżonn imbottatura l-għamil qaddis li fis-sema u laqgħa imbottatura qaddis li fuq l-art. Għax inti diġà ġustifikat, diġà l-preżenza qaddisa tal-Alla tgħix kontinwament u kompletament fik. Issa xi tagħmel tikber f'dak li inti vera diġà. L-aħħar skrittura hopefully. 2 Korintin morru hemm. Din ir-realtà revelazzjoni li tieni konfidenza biex meta nitlob fuq in-nies mhux il-lejla ma. Meta nitlob fuq in-nies, meta inti titlob fuq in-nies, mhux għax inti pastor, apostolu u profeta, għax inti ben u bint. Bl-istess ġustifikazzjoni, bl-istess natura, bl-istess righteousness, bl-istess ġustifikazzjoni tal-Alla fik. Meta inti titlob bħal nies, titlobx bħal Joseph, bħal Mario, bħal Mari, bħal Felicien, jew bħali, titlob bħal Kristu. Daqs li kieku int Kristu ieħor. Għax fil-vera sens għal-kelma, hekk int. L-istess natura tiegħu, l-istess spiritu tiegħu, l-istess DNA tiegħu, l-istess wirt tiegħu, kollox. Romani kapitlu 8 vers 17, il-wirt l-Alla u l-wirt kollu li Kristu u għandu. Iqaf inaj. Jekk m'intix qed tifhem, mur erġi' simgħu. Mur erġi' simgħu, u erġi' simgħu, u erġi' simgħu. Il-fidi tiġi permessa smigħ, u permessa smigħ, u permessa smigħ, u permessa smigħ tal-kelma tal-Alla. Hallelujah. Thank you, Jesus. 2 Korintin 5 vers 17. Passaġġ popolarissimu. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal ġdid. Issa kollox ġej minn Alla. Li ħabibna miegħu nnifsu permezz ta' Kristu. U tara l-Ministeru ta' din il-ħbeberija tal-bnedmin Alla. Mela mhix biss ħabbek, imma dak Ministeru biex inti titħabbeb ma' ħutek. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu. Bla ma qagħad iżomm il-kont għad nubithom. Taħseb li Alla tiżomm il-kont tiegħek int? Naf. U mhux l-ewwel darba d-demonja jiġi jfesswis li f'widnejja. Taf x'għamilt il-ġimgħa l-oħra? Taf x'għamilt il-birak l-ewla? Taf x'qed u l-emla? U jiena naf li fl-iskrittura xtajt li apparti li jiena Alla mhux qed iżomm il-konti tiegħi. Alla l-moment li jiena qed skużani ma li aħfilli, maħfur dan. Ma ċerġa jfakkaruli, imma x-xetan ifakkarulek. Jew kella l-mara jew ir-raġel. U jekk ikollok tfal wise ifakkarulek ukoll huma. Daddy, you know what you did, eh? No, I don't know, I forgot. Għax Alla nisa u jiena nżejt. Jaqbillek tinsan. U anka inti jaqbillek tinsan. Għaw xi ħadd ma jaqbillux jinsan. Ringrazzja l-Alla li Alla jbati bl-amnizja. Meta ħafillek nesa d-dubit kollha tiegħek. Amen. Jeħtieġ li l-koll kemm aħna. Nidru qudiem mela sena ftit, skużawni, kapitlu 1 vers 18. 19. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu. Bla ma iżomm il-kont għad nubithom. Issa, skont Lut kapitlu 10. Eżis kattolċi bimħabba ngħidilkom verità jekk tħobbu l-verità dit tinżilkom għasel. Jekk Alla ħafillek nubitek. U issa m'hemmx iktar tbattija għad nubit, għax issa Ġesu miet darba l-dejjem. U aħna kontinwament immorru nqerru biex nifta naħflu d-nubitna. Aħna msomma, kif kont, m'għadniex. Għaliex tipprova tfakkar il-mulejn dak li Alla kien ninsejt. Meta Alla ħafillek nubitek il-Bibja dejlek mhux biss ħafirulek ta' nesieħ.
Jiġifieri mara toqgħodx gerger miegħi meta ninsa xi ħaġa. Alla l-istess. Membru, ġili tgħidlek xi ħaġa xi Alla tiegħu. Toqgħodx tgħidlu iktar, rajt? Qed jagħmel bħal dak jinsa. Halleluja. 20. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu. Bħalli kieku Alla stess. Qiegħed permezz tagħna. Ġifieri qed nagħmilha Alla bħalsa meta nirrikonċilja n-nies ma' Kristu u Alla qed nagħmilha bħal. Qiegħed issejjaħ permezz tagħna nitolbu f'ġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu jaħasra. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru l-ġustizzja ta' Alla fih. Ġifieri, fi Kristu jiena llum righteous. Amen. I am righteous, mhux what I do righteous. Jien ġustifikat fi Kristu. Għall-glorja tiegħu biss, halleluja! Halleluja! Jesus! Kulħadd iqum bil-wifa. Poġġi id waħda fuq sidrek u l-oħra li għallu lejlmu lej b'ringrazzjament. Għal dawk li jintkom għadkom barra mill-patt, jew għadek bis reliġjuż jew reliġjuża, u għadek qatt ma twilit minn ġdid u dal-kliem għalik kien laħam għandek raġun. Imma Alla dak il-grazzja li tisimgħu u mhux kombinazzjoni li smajtu. Il-grazzja tal-Alla u deret lilek. Mela huma l-grazzja, huma l-ġustifikazzjoni. U idħol f'dak il-patt bejn Alla u Kristu ibnu. Biex fi Kristu inti tinsab iġġustifikat bla dnub, bla teba, bla kundanna, bla ebda forma ta' inferiorità. Għax issa int iġġustifikat bla dnub, bla teba fi Kristu, dik il-Bibja tgħid. Jekk inti dal-persuna u xi ħadd li pastor, jien il-lejla rix nkun mżgul jiena mwiet minn ġdid u għandi s-salvazzjoni għal idejk. Jekk hawn xi ħadd minnkom tixtieq tolli ħajtek tajtek il-Kristu. Hawn xi ħadd li tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu titwieled minn ġdid. Jekk ma titwilidx minn ġdid inti mitluf, ngħidlek xahar dont. Mhux qed ngħidlek ingħaqad ma' River of Love għalkemm l-iktar waħda mill-isbaħ ħidejjat li tista' tagħmel ħajtek. Imma mhux dik li salvak. Titwieled minn ġdid. Inti mwieled minn ġdid, għandek relazzjoni ġenwina ma' Kristu. U ssir ben Alla fi Kristu Ġesu. Għax iskrittu tgħidlek Ġwanni kapitlu 1 vers 12. Lil dawk biss li laqgħuh u li jemmnu f'ismu lilhom biss tom is-seta li jsiru li Alla. Mhux li twildu mill-ġisem u mid-dem u mill-om u mill-missier, imma li twildu mill-Ispirtu ta' Alla. Jekk inti dan qegħdi talba warajja minn qalbek u s-siġilla s-salvazzjoni tiegħek illum. Għajdi talba wara minn qalbek, poġġi jdej fuq qalbek u għajda minn fommok għajdajja, għajdi Mr. Qadis. Grazzi ta' dan id-don kbir, ta' din lotja ta' kbira grazzja tiegħek. Grazzi ta' din il-kelma ta' ġustifikazzjoni, righteousness fi Kristu Ġesu. Mulej, illum naraf li l-ebda reliġjon ma tista' salvani. L-ebda opra tiegħi anka tajba ma tistax issalvani. L-ebda knisja ma tistax salvani. Kristu biss. Fih biss nista' nsib is-sarħan. Fih biss nista' nsib is-salvazzjoni. Fih biss nista' nsib il-maghfra tad-dubieti. Ġessu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Salvani. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek mulej. U imlini llum bl-imħabba tiegħek u bil-ħnina tiegħek. Għatini ġuħu għacċa lik mulej. U għallimni din il-kelma tal-righteousness, tal-ġustifikazzjoni fi Kristu Ġesu. Mulej nemmen li inti li bental għal-ħaj. Li mittalija fuq s-salib. U permess tal-mewt u l-qawmin tijak. Inti fdejt li salvajtni. L-lum ħaj mulej ma dekx mejjet. U inti raġa ġejn mulej. Mulej, impoġġi l-fidi tijaj fik. Mux namel jien, kemmina tajab jien. Jow fil-liġi mulej, għalix minajrek jien mitluf,
Għalek mulej il-glorja bis lilek tiġi motija. Mill-bidu sal-axħar mulej. Salvani. Bil-qawwa tiegħek, bil-grazzja tiegħek. Issa l-kumplament kjejdu warajja, mulej qadis. Aħfilli. Fejn jien ipprovajt niġġustifika li n-nifsi, b'emili. Kemm kont naħseb li jiena tajjeb jien. Jew kemm żammejt mandamenti, jew kemm ġejt il-Knisja, jew kemm obdejtek. Mulej grazzi li inti tilqa l-obbedjenza tiegħi. Imma naf li l-opri tiegħi u l-obbedjenza tiegħi waħda ma salvanix. Hija int li salvani, inti biss salvajtni mulej. Inti tajdi dan il-gwird glorjus li anka l-anġli ma jistgħux jifmuh totalment. Il-patriarki, il-profeti ta' Testament Qadim kienu jħarsu lej dan iż-żmien fejn kun hawn nies imwielda mismewwiet bin-natura tal-Alla fihom, iġġustifikati mingħajr ma għamlu xejn. My Lord and my God. Ġesu. Millum il-qudiem nitolbok bħalma qal Pawlu l-Apostlu. Ejn ngħix b'din ir-revelazzjoni. Ejn ngħix b'din ir-revelazzjoni ta' x'għamilt għalija, ta' min jiena fik u ta' xi gwird kbir ġimgħat lili biss b'mertu tiegħek u li jiena emminta. Il-qdusija, il-ġustifikazzjoni ġiet magħduda lili permezz tal-fidi tiegħi fi Kristu Ġesu. Mulej, ma rridx noħodha for granted. Imma rrid ngħix għalik bħajja ta' ringrazzjament. Għalhekk użani kull fejn immur u fakkarni li inti tużani mhux għax jiena tajjeb, imma x'inti tajjeb. Li inti salvajtni mhux għax jiena tajjeb jew għamilt l-opri tajba. Imma x'id-dem qaddis tiegħek ġie mxered għalija. U permezz dak id-dem lider għalija quddiem Alla kontinwament u jitlob ħnina u grazzja. Grazzi Ġesu. Mulej, minħabba li inti ġustifikajtni fi Kristu Ġesu. Illum li jiena naf x'inhu gwird kbir glorjuż tiegħi fi Kristu. Ma rridx nibqa' riqed, ma rridx nibqa' aljenat, imma nqum u nistembaħ għal dan il-wil glorjuż. Spiritu Santi ejn ngħix b'din ir-revelazzjoni. Ma rridx nerġa' lura għall-opri tal-ġisem u għall-liġi mulej billi nipprova niġġustifika lili nnifsi jew nħossni tajjeb biex kemm jiena tajjeb jien jew kemm għamilt affett tajba. Mulej illum kull opra li jiena nagħmel għalik għall-glorja tiegħek mhux biex niġi ġustifikat imma biex inġiblek glorja u nur mulej. Għamel mulej li meta nies jaraw lili mulej jaraw lilek. Meta jisimgħu lilek. Meta jiltaqgħu miegħi, jiltaqgħu miegħek. Għaliex illum mulej bħala ambaxxatur fi Kristu irrid nippreżenta lilek, nirrappreżenta lilek mulej. Id-dinja li tant għandha bżonn lilek Ġesu. Lilek kull tifħir u glorja. Min issa għall-eternità f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ħanejt talba oħra għal min kont ħossok, wara ma tabax ħossok hekk iktar. Kont ħossok ikkundannat. Edi talba warajja. Jekk inti xi darba kont ħossok ikkundannat jew forsi riċenti kont ikkundannat. Edi talba mulej Ġesu. Il-kelma tiegħek tgħid lil dawk li huma fi Kristu Ġesu m'hemmx iktar kundanna lihom. Mulej, nirrinunċja u nirriġetta kull forma ta' kundanna, kull forma ta' mistħija, kull forma ta' biża'. Nirrinunċja u nkissirha minn fuq ħajti bil-qawwa tad-dem glorjuż ta' Ġesu u dak l-isem majestus sabiħ Ġesu Kristu. Mulej, illum jiena ġust, maħfur, għaddis. Ix-xetan m'għandu l-ebda aktar seta fuqi u laqqas għandu seta u dritti missni. Dak kollu li mhux ġej minnek mulej bħal mart, inkwiet, biżat, saħtiet, inkissirhom u nirriġettom minn fuq ħajti. Illum jien werriet ta' Alla u werriet ma' Kristu għal glorja tiegħek missier. Amen u amen. Halleluja! Amen. Ejja nfaħru l-mulej. Grazie Ġesu.
Araw Shimha Ba'awiya Andu Alina Alal Misir Araw Shimha Ba'awiya Andu Alina Alal Misir Hallelujah! Neo Linay Isna Palaoli Hallelujah, Jesus! Araw Shimha Ba'awiya Andu Alina Alal Misir Hallelujah! Araw Shimha Ba'awiya Andu Alina Alal Misir Iyo Linay Isna Palaoli Yes, Lord! هللويا عزيز اخوة ده كلها يوتيوب تلفزيوني وفيسبوك الباجي معكم God bless you يكتي تكتر الجاية نكتر عدد فلوضو في العشرة البيا نراكم الجمعة الديقلة ونفكركم اللي بخلهم جمعة حيكوننا معنا برسونا مدلوكة من الله اللي فموزة مدوار الدنيا الابوستلو بروفيتا تومي ارايومي جوا مالتا بايزنا نلقاه جوا بايزنا مالتا ريفر اوف لاف كونوا معنا سيبل جاي في السماء والغد دي جاي في العشرة فلودو God bless you هللويا